F'Ottubru reġgħu żdiedu t-turisti li żaru pajjiżna. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika f'Ottubru ta' din is-sena żdiedu bi 3.1% it-turisti li ġew Malta. Kien hemm ukoll żieda ta' 2% fl-iljieli li dawn qattaw f'pajjiżna, dan meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. F'Għawdex l-ammont tal-jeli li għaddew it-turisti żdiedu b'9.2%. L-istatistika turi kif dan il-perjodu kważi l-kategoriji tal-lukandi kollha esperjenzaw żiediet fl-iljeli. Fil-fatt l-unika eċċezzjoni kienu l-lukandi ta' żewġ stilel. L-akbar ammont il-jeli kien fil-lukandi t'4 stilel li fihom it-turisti qattaw aktar minn 400,000 lejl. Jekk wieħed jagħti ħarsa lejn il-perjodu minn Jannar sa Ottubru ta' din is-sena, jara kif l-ammont ta' waslit ta' turisti f'pajjiżna jlaħħaq il-1.4 miljun. Dan ifisser żieda ta' 7.2% meta mqabbel mal-istess żmien tas-sena li għaddiet. B'reazzjoni għal din l-istatistika l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis qal li dan juri li l-ħidma tal-Gvern kontra l-istaġjonalità fit-turiżmu qed tħalli l-frott. Saħaq li l-Gvern huwa kommess li jissokta f'din id-direzzjoni, dan biex ikun hemm iktar stabilità fis-settur.